Lura maħna u għasanna għas-sezzjoni tal-maħbubin, is-sezzjoni tas-sodod. U l-lum il-koppja li għazilt biex n-intervista waqdin is-sezzjoni hija il-prezentatriċi Ruth Frendhoff u r-raġel tagħha Charlo Bonnici. Mela, Charlo huwa iktar kwiet minn Ruth, mhux għax Ruth imqarbi, ma Charlo iktar kwiet, iktar riservat. U ħalli nibda bil-insaqsi l-mistoqsijiet propju lil Charlo Bonnici. Nqawana lil Charlo, waqt sibtek. Hello. Grazie, grazie tal-isi. Grazie lille. Mela, Charlo, nistidnek tfoġġi komdu fuq is-sodda. Fuq is-sodda. Tal-naħa tal-lemin tagħna, tajjeb. Grazie. Irrilass hemmhekk. Okay. U ħalli nofrilek bella te u ħin it-te. Grazie, grazie. Ngħidulhom iġibu lil ħalib, jekk jogħġobkom, ħana minlek daqsxejn żgħira ħalib ittibek qagħdet issa. Ukoll, mela, kif inti? Tajjeb ħafna, taw. Tajjeb, normali jekk li dal-ħin tieħu te u x'nafien ħafna. Iktar ifimni nieħu taw, nieħu mal-ġurnata kollha. Eħe? Iva. U ħalib ftit jew ħafna? Ftit, ftit. Ftit, tħobbu karek hekk għamiltulek jiena, mela. Hawnhekk għandek. Grazzi ħafna. Itte, tajjeb, all right. Mela, għandi setta mistoqsijiet, din hija logħba vera sempliċi, il-logħba ta' kemm. Għandi setta mistoqsijiet, issa ħana ru kemm taqtaw u kemm taqblu inti u Ruth, għax wara ħanaqsihom lil Ruth tajjeb. Ħanibdew, mela l-ewwel mistoqsija. Min jitla' jorqod l-ewwel fis-sodda? Jien normalment, għax Ruth tibqa' taħdem. Inti, all right. Min jilbes l-inqas ħwejjeġ fis-sodda? Minn kom qed ngħid? Ruth, għax jien għandi l-vizzju ma nitattix u kull ma nitatti nka fix-xitwa jkun. Ruth tilbes inqas. Kull jibes, iva. All right. Tilbes inqas, mela. Min għandu jew iżhom xi underwear imqattax għal qalbu, jekk hemm għandek xaħġa forsi għal qalbu, inti jew Ruth? Xi kalzetti għal sitta taħt, flok ta' taħt. Ħadd minna din ħajkolli ngħidlek ħadd minna le. Imma mina jorbot ejja mela l-iktar mal-affarijiet qalbu, jekollu xi ħaġa li ma jarmix għax di xi ħaġa sentimentali. Nasb iktar Ruth minni mela. Ruth mela, orrit. Min juża l-aktar il-mobile fis-sodda? Il-mobile fis-sodda, Ruth. Ruth, marri, għattilkom illi Charlo kwiet iktar jekk riservat. Min waqqa il-frak tal-ek il-fistoddej kieħol, min waqqa? Jien. Inti. Min jirne xilu jara film sħiħ fis-sodda, ma jorqod xejn? It-tnejn, edha għad fiex nażel. It-tnejn, naflintom normalment il-ħatt tobbu taraw ħafna film. Iva, iva. Imma jgħal, minn ġili jorqod minn waqt? Minn jorqod l-iktar. Iktar jien naħseb. Inti torqod, mur għajnejk bik. Minu l-aktar, min l-aktar li ħob jitfisset fis-sodda? Ruth. Ruth. U inti tfisseda? Iva. Tajjeb. Min jitxaqlaq l-aktar? Ruth. Ruth. Min jorqod fuq il-lemin tas-sodda? Jien. Inti. Min isaħħan saqajmin meta tkun il-kesħa? Jien lila. Inti lila, mel inti. Min iħobb l-aktar? I tħobb, Ruth tħobb. Naqtaħ hekk illi. Minu l-aktar tajjeb? Qasha qed nifhem ma ħangu l-onest tajjeb. Le, minu l-aktar tajjeb se tħobb ħafna. Tajjeb, right. Min? Hekk jien naf l-iktar. Jista' jkun Ruth. I Ruth, Ruth arrejt. Tajjeb, arrejt, irrispondejt malajr. Issa għandi kursi da taqxej kif taħsibha Ruth u jekk taqtawx. Jekk tmorru viċin, ovvjament hemm ir-rigal tal-imħadda grazzi għal Mattress Collection. Nilqgħu magħna lil Ruth Frendo! All right, Ruth. Hello. Hello, kif int? Thank you. U vera għandkom edizzjoni sabiħa, kull sena edizzjoni sabiħa, vera. Konta dan segwi. Grazzi. Dejt nibki, vera. Anki l-intervista tagħna. Nistid nekkoġġi fuq is-sodda. All right. Tax-ċelluk tagħna. Okay. U aħna għandna set ta' mistoqsijiet. Issa, xi ħaġa li ma tilkomx qabel, però tal-ispettaturi jafhom il-ġimgħa l-oħra, eku qed iżjed rilassata. Xi jista' jkun ejja qed rilassata. Għax jista' jkun illi jekk ma tirrispondix, is-sodda tingħala u tingħala hekk ħafna u tista' tiġi hekk sandwich magħluqa. Jiġifieri importanti li tirrispondi il-Charlo ħna nemnuh, mhux għax lilek lieta. Tibib nix ħażin, imma hekk għandna informazzjoni tajba, issa ħana naraw kemm taqblu, ta' kemm jaqblu dawn it-tnejn. U ħalli nibda bis-setta mistoqsija tal-Ruth. U l-ewwel mistoqsija.
min jitla jorqot l-ewwel fis-sodda. Mela, issa il-kelma jorqot, ħanilek għala xina qabel ma nordu. Xar li juqot jara t-televizjon u jinnu għatna Min jitla l-ewel fil-kamera, min jitla l-ewel fil-sodda. Madam, Xarlo biex jirrispondi. Naħseb Xarlo. Xarlo, tajjeb, tajtu. Xarlo jitla l-ewel, proset, wahda ġewa. Wahda ġewa. Min jilbes ninqas ħwejjeġ fil-sodda. Jien, għax. Inti. Tajtu kol. Min Xarlo, rrut jilbes ninqas ħwejjeġ minn Xarlo, mela. Min għandu jew iżhom xi underwear imqatta għax għal qalbu, ġifieri jekk forsi kalzetti għal qalbek, jew forsi flokta taħt, jew xi ħaġa li tant tkun għal qalbek illi tiddeqq tarmiha. Sa ġaħ oħra minn ħajja. Jiena naħseb ħajjejt jiena, però mhux jiena. U jgħid ħajjejt jiena. Le, biex tkun ta' U ħajjejt jiena. Ruti jew Xarlo. Għax hu mista' jammetti, daħħat minna ta', imma ħajjejt li jiena. U inti qed tgħid li hu. Le, jiena ngħid li ħadd minna. Li huwa qal taħat minnkom u qal. Imma mbagħad qal illi jekk ikolli nażel xi ħadd rut. Eżatt, it-tarestra. Billa. Min juża l-aktar il-mobile phone fis-sodda? Jien. Inti. Xarlo, imma hemmhekk ikolli ngħid li Xarlo qatt ma jużah il-mobile phone. Le? Jiġifieri kull kemm il-darba jgħid li speċi ta' nispera ma tliftux. Il-mobile. Iva, jew jisih fil-karozza, jew jinsi ma jisih. Ma tantx hawn ngħid li għandek lucky għax ma tantx hawn irġiel li fis-sodda normalment mhix għax irġiel anke nies għallhom il-ġejt għall-mobile tant sar parti mill-ħajja tagħna li. Ħnejlek din mal-art darba għandna grupp ta' ħbieb wara xi 12 sena li niltaqgħu tliet darbiet kuna niltaqgħu tliet darbiet fil-ġimgħa sifirna u dal-affarijiet. Skoprejna rrabjaw magħna li m'għandhomx il-mobile ta' Xarlo. In-number. Immaġina l-imħabba li għandu il-mobile. Tajjeb, ma tallim xi ħaġa ġdida, ma kont naħsbu li jħobbu il-mobile Xarlo minħabba li hu fit-teknoloġija. Imma min waqqal frak tal-ikel fis-sodda meta tiekol fis-sodda minn minnkom ikollu jwaqqek. Jiena Xarlo. Xarlo, tajjeb hija. Kollox tajna. Taqt kollox tajna. Min jirne xiru jara film skif fis-sodda naf il-tnejn, imma min jorqod ikollu jorqod minn ġieli raqgħet hija waqt film. Xarlo. Tajjeb ukoll tajtu. ħafna taqblu. Minu l-aktar li jħobb jitfisset fis-sodda jekk ħafna karezzi u kadilża u tanni. Ħafna, ħafna. Glut, top. Min jitċaqlaq, min jitċaqlaq l-aktar? Jien. Inti wkoll ta' Mamma mia, vera, vera, kollox. Min jorqod fuq il-lemin tas-sodda, ma lajdi tista. Senna, dek tħares li jissodda, eh? Min jorqod fuq il-lemin. Il-lemin rut. Le, Xarlo għallihu. Ed fuq ix-xelluk torqod. Le, jiena ġifieri jekk qed inħarsu din naħa. Di ma qtajtux. Inti fuq dik in-naħa. Ma fhimix li mhux lemun li mhux xelluk tas-sodda. Le, lemin rajt. Lemin rajt, mhux hekk. Inti tħawwa. Din naħa tas-sodda. Eħe, le, inti torqod fuq dik in-naħa tas-sodda, jien orqod fuq din naħa. Eżatt, u hekk għalilna hu. Daħseb xallek imma di għażina. Min isaħħan sa għajn min meta tkun il-kesħa? Min joqgħod jieħu paċenzja minn inti jew hu? Ħares, minn daqshekk ingerger għax għaliex fix-xitt noqogħdu blejsi fis-sħana fis-sajf. Però jgerger jgħidu tersoqx lejjax nisħon u fix-xitt wal kemm ikollna l-ħiter u hekk xorta ma nagħtx jieħu pjaċir. Le, ma min isaħħan sa għajn min minnkom it-tnejn? Ħadd minna. U jek tkun il-kesa ma jisaxħan l-ekx naqra saqajk. Le, ta' ftit. Le, maqbiltu x-xorta di. Ftit. Xarlo, għattimniġ il-verida għabdi. Min hop l-aktar, ek? Min hop l-aktar? Istana xbun, tħofu, ma kif trit inti, tħofu. Xarlo. U għal il-narut, kħu. Mux jek, mux rut. Minu l-aktar tajjeb. Ma nafx, titfu, ma kif trit. Xarlo. U għal il-narut u koll. Ismani, mela, ma qbiltux, qbiltu f'kollox, ma qbiltux fit-tlieta. Fit-tlieta. Mortu tajjeb. Mortu tajjeb. Fil-bidu bdejtu hekk sejrin hekk, mhux għax li, imma lejl aħħar kien hemm xi ftit. Xi tnejn li żgarrajtu. Nirringrazzjakom ħafna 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 li kontu magħna. Grazzi. Jiena dawn it-tnejn minn dejjem nafhom bħala koppja, imma naf kemm taqblu taħdmu flimkien u anke rajthom waqt ambitu ta' xogħol illi flimkien vera tmorru
Tajjeb. U fil-fatt ikkonfermax l-answers rispondejtu l-maġġoranza tagħhom kollha. Fil-fatt għandkom il-imħadda grazzi għall-Metres Collection. It-tnejn intom ta' Ruth qed hemmhekk u ta' Charlotte qed hawnhekk grazzi Metres Collection tar-rigal li ta' lill-personalitajiet tagħna għax marru vera tajjeb fil-logħba aqta' kemm. Lilkom ngħidilkom biex tieħdu sehem fil-kompetizzjoni ta' Facebook ta' Beauty Team, itlu fil-paġna ta' Facebook ta' Sibtek, għamlu like u kkummentaw għidulna għalfejn u daqshekk tajjeb importanti li tagħmel facial. X'benefiċċji għandu hemm meta wieħed jħossib il-ġilda ta' wiċċu. U tistgħu tirbħu wkoll 50 euro voucher fi trattamenti li tixtiequ intom grazzi għal Beauty Team. Dan u ħafna aktar għandna ħafna intervisti hemm ma' Ryan ma' Sibtek, però issa ħalli mmorru għal sezzjoni li vera taġobni jiena u naf li taġob lilkom il-taddar, ħammorru għal sezzjoni tal-ġojellerija ma' Mark Vassallo u Ryan.